Waqt li kienet jieħu sem f'diskussjoni mal-atleta Nila Ġus u l-imprenditriċi Donna Cardona, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-opportunitajiet li dan il-pajjiż qed jagħti biex persuna tkun tista' twettaq il-ħolm tagħha. Li nagħtu fuq loti tal-art tal dak l-attivitajiet li huma li jikkwalifikaw, għax-xiri tal-apparat fejn għandek apparat li huwa meħtieġ għal dik l-attività partikolari, l-użu ta' fondi Ewropej, jiġifieri għandna budget b'saħħtu ta' fondi Ewropej li jiġu mobilizzati hemmhekk ukoll, l-għajnuna kostanti li tingħati. Jiġifieri dak li jkun meta għandu ħolm aħna verament naħseb wieħed mill-iktar pajjiżi li għandna inċentivi biex dak li jkun ngħinuh jimraħ fil-ħolma tiegħu. Kompli tissostni dan Donna Cardona u għaddiet suġġeriment fejn dawn l-għajnuniet kollha jiġu inkorporati fuq pjattaforma waħda. Jeżistu ħafna entitajiet, Malta Enterprise, Trade Malta, Business First, ħafna entitajiet illi joffru kemm grants, kemm skemi, kemm support, mentorship. Illi xi kultant it feels a bit overwhelming għal min jixtieq jibda business, ġifieri forsi suġġeriment illi nista' ngħaddi hu illi inkorporaw dawn is-servizzi kollha li huma eċċellenti, kulħadd qed jagħmel biċċa xogħol tajba ħafna. Dwar l-ambjent Nila Ġus tkellem dwar il-fatt li għandhom bżonn jitwettqu inċentivi biex aktar persuni jsiru jħobbu il-baħar u n-natura. Dr. Abela semma pataflun ta' proġetti dwar dan fosthom l-ispazji miftuħa, il-proġett ta' Shore to Ship, investiment f'enerġija rinnovabbli u r-riżorsa tal-baħar. Għandna dil-projbizzjoni ta' dak il-plastik li jintuża l-darba waħda biss. Għax hemmint dak li qed jgħidni preċiżament li aħna l-ambjent tagħna irridu nieħdu ħsiebu kemm jekk huwa l-baħar u l-baħar jibqa' dak kif inti li jikkaratterizza l-ġmiel tal-gżejjer tagħna li huwa attrazzjoni għat-turisti ma' daqstanti oħra għall-poplu Awċi u Malti, illi partikolarment fix-xhur sbieħ tas-sajf imur ma' tfal, ħin ta' rilassament, ħin ta' tgawdija, ħin fejn tista' tgħid kelma mal-familja wkoll mela hemmhekk dik ir-riżorsa li rridu nibżgħu ħafna u ħafna liha, imbagħad ukoll l-ambjent fuq l-art. Il-Prim Ministru temm jgħid li m'hawnx pajjiż ieħor li għandu s-saħħa ta' riżorsi umani bħal tagħna u għalhekk li l-Gvern qed jara li jinvesti fin-nies u joħloq opportunitajiet biex jissarfu f'ġid għal Maltin u l-Awċin kollha. Inħoss nimċekken meta nara l-kobor ta' dawn in-nies, jiġifieri il-kobor ta' poplu tagħna. Vera li żar stat membru fl-Unjoni Ewropea, però jien nemmen li m'hawnx pajjiż ieħor li għandu s-saħħa tar-riżorsi umana li għandu pajjiżna. L-opportunitajiet qudiemna enormi, stalina mbagħad kif ħan immassimizzawhom biex noħorġu dejjem l-aqwa għall-poplu Awċi u Malti kollu.